L-ewwel nett irrid nikkonstata li qed niġi mistoqsija minn kap tal-Oppożizzjoni li ma l-ewwel ċans li kellu biex toħroġ il-verità dwar każijiet ta' ħasil ta' flus fejn huwa implikat u iddeċieda li ma jmurx il-qorti. Iddeċieda illi ikun hu stess illi jirtira kawżi li kellu. Il-parir li kellu kien li la darba qed iwieġeb dawk il-mistoqsijiet quddiem inkjesta li issa mbagħad tkun magħrufa m'għandux jagħti l-istess, m'għandux jagħti tweġibiet fil-miftuħ fil-qorti. Dak il-parir li għandu. Persuna maħtura minn dan il-gvern u li skont xi nies min-naħa tal-Oppożizzjoni hija ngarżata mal-gvern f'daqqa waħda saret ġustament aċċettabbli mill-Oppożizzjoni dal-għodu esponenti tal-Oppożizzjoni qalu li għandu fiduċja fija kif għandhom fiduċja f'persuna fil-qorti naħseb għandhom fiduċja fl-appointees kollha li saru, allura toħroġ in-nuqqas ta' level-headedness fil-fehma tiegħu ta' konsistenza f'dan li għandu x'jaqsam mal-Oppożizzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.